Fil-Mużew tal-Posta fil-Belt Valletta tnediet eżibizzjoni tal-arti li għandha lan li żdid l-arfin dwar is-saħħa mentali u l-ambjent. Falzon huwa wieħed mill-11 artist li qed jeżibixxu xogħolhom f'din il-wirja bl-isem Far From Somewhere. Ma' TVM News huwa spjega l-ħsieb wara l-użu ta' reċipjent. It-tluq kienet riċerka rigward trauma ġenerazzjonali u kif din tibqa' f'ġenerazzjonijiet futuri, kienet ukoll dwar il-ħsibiet intrussivi, kif ukoll l-istorja ta' kif l-uman bil-mezzi tul iż-żminijiet prova jissalvagwardja s-saħħa mentali tiegħu. Il-chairperson tal-Kumitat u membru tal-Kumitat, John Giaccarini u Gail Fenech, tkellmu dwar l-importanza li nkomplu nżidu l-arfin dwar l-importanza li wieħed ifittex l-għajnuna u li s-saħħa mentali tirrifletti wkoll is-saħħa fiżika tal-persuna. Il-bażi hija s-saħħa mentali u l-problemi li ġib magħha u il-fatt li hemm l-għajnuna ejjew nirrikorru għaliha għax importanti ħafna. Eżibizzjoni naħdmu fiha dan l-aħħar sena u nofs fejn din is-sena xtaqna nagħmlu proġett differenti għal-jum dinji tas-saħħa mentali. Inaqadna ma' ġiex kuraturi u llum tellajna din l-eżibizzjoni bl-isem Far From Somewhere. Il-wirja Far From Somewhere hija miftuħa sal-24 ta' Ottubru.